Fost is-servizzi li toffri l-Aġenzija Servizz.gov fit-tieni kwart ta' din is-sena, l-aktar servizz użat kien dak tas-sit elettroniku bl-istess isem. Fil-fatt is-sit ġie aċċessat kważi 328,000 darba. Fl-istess perjodu bejn ix-xhur ta' April u Ġunju, il-Freephone 153 wieġeb kważi 200,000 telefonata. L-akbar numru ta' mistoqsijiet kienu dwar id-dikjarazzjonijiet tat-taxxa u fuq iċ-ċekkijiet ta' rifużjoni tat-taxxa. Matul it-tieni kwart ta' din is-sena ġew reġistrati ftit inqas minn 80,000 żjara fit-22 ċentru reġjonali u fit-3 ċentri tekniċi ta' Servizz.gov. L-aktar 3 ċentri reġjonali laqgħu nies kienu dawk tal-Qawra, tal-Mosta u taż-Żejtun. Dan filwaqt li f'dan il-perjodu intbagħtu aktar minn 17,000 email lil servizz@gov.mt. Ġunju kien l-aktar xahar li fih l-Aġenzija rċiviet ittri elettroniċi.